Il-ħamis tat-tieni ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 16, versi minn 19 sa 31. F'dak iż-żmien Ġesu qalilhom din il-parabola. Mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jixbab dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruhu fid-dbatijiet ħorox fart l-imwiet rafa ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U olla leħnu qallu: Missier Abram, ikollok ħnina minni u ibat lil Lażru ibil tarf sibaw fl-ilma ħajtaffi l-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Ibni, qallu Abram, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċevih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed bagħti. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejnna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: Mela nitolbok missier ibatu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram: Għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Le missier Abram, qallu dak, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram: Jekk ma jisimgħux lil Mosè u lil profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. X'inhu dak li l-aktar joħodlok mill-ħin, mill-attenzjoni u minn qalbek? Fil-parabola tal-Lażru u l-għani, Ġesu ipiġġilna xena drammatika ta' kontradizzjonijiet. Għana u faqar, ġenna u infern, karità u indifferenza, inklużjoni u esklużjoni. Naraw ukoll b'mod qawwi u drammatiku ix-xorti kuntrarja tal-personaġġi imsemmija. Lażru ma kienx biss fqir, imma wkoll b'nuqqas ta' kapaċitajiet. Kien imqiegħed wara l-bieb tad-dar tal-għani. Il-klieb li kienu jmorru jilaqgħu il-ġrieħi tiegħu probabbilment kienu wkoll jisirqulu il-ftit ħobs li jkun irnexxielu jakkwista. It-turmenti li għadda minnhom kawża tal-klieb selvaġġi żiedu bil-bosta mal-miżerji u s-sofferenzi tal-fqir. L-għani ittratta lit-tallab b'indifferenza u disprezz sakemm ix-xorti tagħhom inqalbet. L-isem Lażru ifisser Alla u l-għajnuna tiegħi. Minkejja ħajja ta' sfortuna u sofferenza, Lażru ma waqafx jittama falla. Għajnejh baqgħu iħarsu fissi fuq it-teżor li kien merfuħ għalih fis-sema. L-għani, għal kuntrarju, ma seta jara xejn aktar mill-ġid materjali li kellu u
mhux biss kellu kull ma jeħtieġ, imma kellu rikkezzi fl-eċċess. Kien wisq mitluf dak li kellu biex jinnota il-bżonnijiet ta' dawk ta' madwaru. Tilef il-viżjoni ta' Alla u t-teżor tal-ġenna għax kien wisq preokkupat biex ifittex il-ferħ tiegħu fl-affarijiet materjali. U kien jaqdi lil ġidu minflok lil Alla. Fl-aħħar kien is-Sinjur li sar tal-Ab. Inti skoprejtu il-ferħ u l-libertà fli jkollok lil Alla bħala l-uniku teżor tiegħek. U hi t-tama tiegħek żgura ankrata fil-ġenna kif insibu fl-Ittra lil Lut, kapitlu 6, vers 19. Mulej, kabbar ix-xewqa tiegħi għalik u għat-triq tiegħek li twassal għal vera ferħ li ma jintemx. Marija, Għażiża Ommi, għallimni nkun sinjura bit-teżor tal-ġenna u b'talbek aqlali l-grazzja li jkolli qalb ġeneruża ħalli naqsam b'libertà mal-oħrajn il-ġid li inatali fuq din l-art. Amen.